Familja minn Birkirkara temmet il-milied bl-ar mod possibbli hekk kif tifel ta' 3 snin spiċċa jinsielet għal ħajtu fl-isptar Mater Dei wara inċident li seħħ fl-eqqel tal-lejl meta kien camping mal-qraba tiegħu. Il-każ seħħ fiż-żona tal-aħraġ tal-Mellieħa. Kien ħabta ta' 3 ta' filgħodu fil-lejl ta' bejn il-milied u Boxing Day meta l-qraba tiegħu nnutaw li t-tifel kien telaq meħdejhom. Kien hawnhekk fejn bdew ifittxu f'campsite u anke fil-madwar bl-użu ta' torches u apparati ieħor. Iżda it-tifel ma seta' jinstab xejn tant li ntalbet l-għajnuna tal-pulizija. Numru ta' units tal-pulizija waslu fiż-żona tal-campsite fl-inħawi tal-aħraġ. Magħhom waslu wkoll uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' tim mediku li bdew bit-tfittxija taħt l-irdumijiet. Għalkemm dawn kienu mumenti ta' ansjetà kbira għal din il-familja, it-tifel instab fi ftit ħin u tella mis-CPD bl-użu tal-inġenji tagħhom. Kelliem mal-korp tal-pulizija indikaw li t-tifel kien waqaf ftit metri l-isfel minn fuq l-irdum. Aktar tard huwa ttiegħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġie ċertifikat li għandu ġrieħi serji u allura jinsab fil-periklu tal-mewt minħabba l-ksur li sofra. Il-Maġistrat tal-Assa Giannella Camilleri Busuttil kienet informata bil-każ u ħatret inkjesta. Filwaqt li l-investigazzjonijiet mal-pulizija għadhom għaddejjin. Din l-istorja fl-eqqet tal-vakanzi tal-milied ġibdet lejha simpatija ta' eluf ta' persuni fuq il-medja soċjali li jesprimew l-appoġġ u talb tagħhom għat-tifel ta' 3 snin u għall-familja tiegħu li għaddejja minn mument diffiċli.